Is-Segretarju Ġenerali tan-Nazzjonijiet Uniti Antonio Guterres faħar ħidmet Malta bħala membru mhux permanenti fil-Kunsill tas-Sigurtà tan-Nazzjonijiet Uniti. Dan għamlu flaqa li kellu mal-President ta' Malta George Vella li bħalissa jinsab New York. Guterres irrefera b'mod partikolari għal mod kif il-Presidenza Maltija tal-Kunsill tas-Sigurtà li kienet mifruxa matul ix-xahar ta' frar irnexxiela tindirizza dossiers sensittivi ħafna b'suċċess kbir. Il-gwerra fl-Ukrajna u l-effetti globali tagħha kienu fiċ-ċentru taħdidiet bejn iż-żewġ mexxejja. Tqajmet ukoll il-kwistjoni tal-istabbiltà fil-Mediterran b'enfasi speċifika fuq il-qagħda fil-Libja. Sar ukoll skambju ta' fehimiet dwar il-proċess ta' paċi fil-Lvant Nofsani fid-dawl tal-eskalazzjoni inkwetanti riċenti. Intant it-tlieta filgħodu l-President Vella għamel diskors waqt dibattitu miftuħ dwar il-protezzjoni tal-persuni ċivili fil-konflitt armat organizzat mill-Presidenza Svizzera tal-Kunsill tas-Sigurtà tan-Nazzjonijiet Uniti. Hawn saret referenza għal kriżijiet u l-emerġenzi umanitarji komplessi attwali f'diversi partijiet tad-dinja. Mill-President Vella jistqar li l-Kunsill tas-Sigurtà tan-Nazzjonijiet Uniti irid jiżgura l-protezzjoni tal-persuni ċivili u jsostni aċċess u appoġġ umanitarju. Il-President Vella ħeġġeġ għal aktar finanzjament għal risponsi umanitarji. Fi New York il-President Vella kellu wkoll laqgħa bilaterali mal-President ta' Mozambik u maddiskutew opportunitajiet possibbli ta' kooperazzjoni fl-oqsma tal-investiment, l-edukazzjoni, il-kwistjonijiet marittimi u t-turiżmu. Iż-żewġ partijiet skambjaw fehimiet ukoll dwar l-istabbiltà fl-Afrika u dwar il-migrazzjoni.